Minkejja t-timbru tal-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea għal programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jidher li seqpa jżomm mal-pożizzjoni estremista u negattiva tiegħu. Għall-Partit Nazzjonalista l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea għal dan il-programm ma kienx biżżejjed għaliex wara li ntlaħaq il-ftehim, Simon Busuttil baqa' ma qalx jekk hux se jirtira l-protest ġudizzjarju li ppreżenta nhar it-Tnejn li għadda kontra l-Gvern u Henley & Partners. Saħansitra Busuttil rid ikompli għaddej bil-mozzjoni li twaqqa l-avviż legali tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Bla dubju ta' xejn u ngħidlek għaliex. Madankollu issa Simon Busuttil qed jipprova jieħu l-mertu tal-ftehim li sar mal-Kummissjoni Ewropea. Dan jikkontradixxi bil-kbir mal-pożizzjoni u l-kliem li juża Simon Busuttil ġimgħa wara ġimgħa. Fost l-oħrajn Simon Busuttil irrefera l-programm ta' ċittadinanza b'investiment ma li pajjiżna se jipprostitwixxi ruħu u jisek qed bih l-ommok jew il-uliedek. Aħna kontra tagħha għax ma rridux li l-pajjiżna jipprostitwixxi ruħu. Aw xi ħadd jimmaġina li inti tbih lil xi ħadd tal-familja tiegħek, lit-tfal tiegħek, lill-ġenituri tiegħek. Saħansitra wasal biex qal li dan il-programm iġelna nistħu li aħna Maltin. Kien hemm min qal u kemm kellu raġun. Taħt gvern nazzjonalista tkun gburi li int Malti, taħt gvern laburista tistħi tajt illi int Malti. Busuttil qal ukoll li għandna niskrepjaw il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, programm li għandu potenzjal ta' 1,000 miljun euro. Ara, Dr. Busuttil rrid jiskrepja il-programm, bla dubju ta' xejn. Issa jidher biċ-ċar li b'approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea, il-Partit Nazzjonalista tilef kull sens ta' pożizzjoni. Bil-kap nazzjonalista jgħid li se jżomm il-pożizzjoni tiegħu fir-riserva sakemm isir jaf id-dettalji tal-ftehim. U l-Partit Nazzjonalista se jirriserva il-pożizzjoni finali tiegħu